X'għandek? Da. X'qed tagħmel? Nixbor il-fixkan tal-plastik. Għalfejn? Mhux ġejja l-iskema. Ittieħ il-fixkan tal-plastik u tuħu l-fussura. Ma bdiet. Le, għadha ma bdietx ma t-nistokja u għadha ma nafx żmien ikra għaddejjin minnu. Żmien ikra mhux l-aqwa żmien qed jgħidu. Kif jista' qatt ikun l-aqwa żmien meta għandi l-mara qiegħda shopping dejjem tisbur bjani Nefqek jew. Nefqek x'kelmiet, nefqek fejn li qed ngħid jien hija diminju. Diminutti. Meta tkun mhix bit-tajba l-kelma, tkun eżempju taħlik minn ġewwa, tixorbok minn ġewwa, taħodlok il-flus kollha insomma. Jiena sota, jiena anke ċempilli għall-flus, sidri nqajmu. Inbiddel leħdi kif ġemel, biex ġejja, u tibża. Tibża mal-ewwel. Jien minix hekk, jiena qed ngħidlek dublet tagħha ġabitni jiena. Ħanajdlek x'qed nipprova nagħmel biex forsi tiġini żewġ. Naqbad il-kartier ara. Għaldi, għalaw, u li tfaħħa forsi ta' parsi tlifta. Temmen li ġiġa ġabu li darba, l-ura 3 darbiet. 3 darbiet ġabu li l-ura. Li ranka eżempju, mmorru shopping, hand in hand. Kemm intom romantiċi. Romantiċi biex noħodha fejn inkella kollox tixtri u tixtri l-ola. Ġifieri tażel li mu l-ola u tixtri. Jien vera tagħmel li trid bija qed nirrealizza ta'. U anke l-aħħar darba li wassalni mort, wassalta għaffil karozza għalt li mustendu. Temmel għadda l-ordni ta' neċitazzjoni. Mela kont fuq xi double yellow line u domt. Le, kont ipparkat tajjeb imma ta' ndamet dan. Ta' ndamet li xorta la eċitazzjoni ma' dil-warden għax li eskadet li l-licenzja u l-insurance għal kem damet. Imma tittamel xi ħaġa ta' titserta, tkun your own man, no? Kif My own man. Tija, issa biddel leħnek, urija. Hello! Oh! Ma d-ditlex il-karna għalbi. Ġejbija. Nisperenzi bil-kartira xerġajt libta. Doblet ta' vera, da' xraġa. X'mistija. Hello. Bizzeja. Ma d-ditlek xil-kart. Ġej, tajjaċ. Tkellimnix hekk. Ġej issa.